L-Università Amerikana ta' Malta qed ħejjija l-ewwel sena akademika tagħha tant li ta' spiss fil-ġurnali qed jidhru riklami li jsejħu għal akademiċi biex jaħdmu ma' din l-istituzzjoni. Bl-ewwel kampus li se jintuża se jkun dak f'Bormla fejn issa x-xogħol avvanza sew. Għaliex ninsabu fl-ewwel stadji tagħna għandna bżonn dik il-persuna speċjali, tgħid l-AUM fis-sejħa tagħha. It-tagħlim jibda s-sena d-dieħla u l-akademiċi qed ikunu mfittxija fl-Ingliż, l-istorja, il-matematika, il-bioloġija, iċ-Ċiniż, il-finanzi u l-inġinerija fost l-oħrajn. F'ħafna każi qed jintalab li min japplika ikollu dottorat u dawk li jgħallmu f'Università Amerikana jew bi stil Amerikan jingħataw preferenza. Ma' dawn l-Università qed tfittex karigi oħra amministrattivi fosthom brabta ma' riżorsi umani u l-immaniġġjar tal-post. Dan kollu benefiċċji u salarji kompetittivi. B'hekk hija pass seqreb il-ħolma ta' Università fin-nofsinhar ta' Malta bil-kampus ta' Witilgħajn jibda jaħdem wara dak ta' Bormla. L-Università Amerikana ta' Malta li qed issir b'investiment miljonarju u wara li ħejjiet programmi ma' esperti mid-DePaul University tal-Istati Uniti kisbet il-liċenzja wara proċess rigorus mill-Kunsill Nazzjonali għall-Edukazzjoni Ogħla. Meta l-proġett ikun qed jaħdem b'mod sħiħ mistennija jiġu lejn Malta mal-4,000 student u miljuni ta' euro ikunu ġenerati fl-ekonomija kull sena. Dan fil-waqt li se jinħolqu mijiet ta' impjiegi f'żoni li fl-imoddi ftit li xejn kienu jintażlu għal proġetti ta' dan it-tip.